Kif bħallum fit-28 ta' Lulju jitfakkar il-Jum Dinji tal-Hepatitis, iċ-Ċentru Ewropew tal-Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart l-ECDC enfasizza fuq l-importanza li ġundirizzati il-problemi kawżati mill-mart infettiv tal-Hepatitis B u l-Hepatitis C li joħolqu riskju għoli ħafna ta' kanċer tal-fwied fl-Ewropa kollha. U stmat li l-kanċer tal-fwied wassal għal mewt ta' 55,000 persuna fl-Ewropa fl-2022. L-ECDC qal li fil-waqt li hu impossibbli li tiġi eliminata għal kollox il-marda tal-kanċer jistgħu isiru sforzi akbar biex tiġi evitata l-Hepatitis B u C, dan permezz ta' testjar kmieni u kura immedjata u aċċessibbli li huma kruċjali biex tali viruses jiġu kontrollati. Jirriżulta li madwar wieħed minn kull 3 persuni infettati bil-marda kronika tal-Hepatitis B huma persuni li mhux ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Bl-istess rata jiġu infettati bil-Hepatitis C l-aktar dawk li jinjettaw lilhom infushom bidroga. L-ECDC enfasizza li fil-waqt li l-kura qed tikseb riżultati ta' suċċess, parti kbira tan-nies mhumiex konxi li huma infettati, inkella jindunaw meta jkun tard wisq u allura mhumiex jieħdu l-kura meħtieġa. Għaldaqstant iċ-Ċentru Ewropew esiġa dwar il-ħtieġa ta' iżjed it-testjar fil-pajjiżi kollha, kollaborazzjoni akbar bejn il-gvernijiet, l-entitajiet tas-saħħa u l-komunitajiet biex il-proċess tal-fejqan jimxi brata iżjed maġla.